Nilqawkom eżiz aħwa Maltin. We welcome you brothers and sisters madwar Malta u Bawdex, l-Ingilterra, l-Italja. Imma ovvjament dak mhux ħajfmuna kelma bil-Malti. Allura nilqaw bħal-lejla nilqaw il-Maltin biss. U naf li hemm xi Maltin li jsegwuna minn Ġermanja, minn Svizzera u kol minn ġewwa l-Awstralja. Allura nilqawkom fostna l-lejla li intom issegwu dal-programm. Grazzi mulej. Il-paċi magħkom. Nitolbu ħalli l-mulej jitkellem minn fommi, għax intom tidu tisimgħu il-mulej, mhux lejli, amen? Kulħadd jitlob miegħi issa stess. Kulħadd jgħid Mr. Qaddis, grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Tkellem inti minn fomm il-qaddej tiegħek mulej. U grazzi li inti sejjaħtli, ħabbejtni, salvajtni, fdejtni, permezz għad-demm prezzjuż ta' Ġesu. Permezz tiegħek mulej, inti għannaqtni miegħek mulej il-lejla. Għatini revelazzjoni tal-kelma qaddisa tiegħek biex permezz tagħha jien inkompli nissaħħaħ u nirrenja u nwettaq il-pjan Alla f'ħajti fuq din l-art għall-glorja tiegħek bissir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' Rumani 5. Illum l-Iskrittura il-mulej tani kunċett ta' fuq xiex nixtieq nwassal il-kelma li nemmen li minn Alla, ovvjament hija l-kelma tal-Alla. Imma nixtieq ukoll bħalma nagħmel dejjem. Imma biex ninkoraġġi lilkom u nibnikom. Wara kollox il-mulej dejjem irid jibni l-poplu tiegħu u l-Knisja tiegħu. Però ħasasikom mistoqsija bażika komuni u fl-istess ħin iktar ma qudiem fil-messaġġ imbagħad tifhmu għaliex qed insaqsikom. Kemm hawn minnkom qabel ma sirtu Kristjani, qabel ma mhux sirtu reliġjużi, sirtu Kristjani. Jiġifieri ta' Kristu. Iddeċidejtu li tibdew tgħixu għal Ġesu u timxu mal-mulej, qabel ma sirtu ta' Kristu vera, ħajjitkom kienet totalment differenti olli di. Bravi, good, u hekk għandu jkun. Jekk tgħid li għadha l-istess, that's not a good thing. Imma xi tifieri differenti, bħal speċi mhux ovvja differenti, tqul li ovvja differenti. Però waħda mill-affarijiet komuni li nintaqa' ma' bosta Kristjani jalludu għaliha hawn min jgħidha ċaru tont bħalma qalu għall-poplu tal-Alla meta Alla ħarġhom mill-Eġittu. Xut minnhom qalulu aħjar meta konna l-Eġittu. Tiftakru qalulu hekk? Huwa naqra kif tabattej dal-kelma. X'inhi? Offensive. Naħseb ħafna Kristjani għandhom realizzaw li meta aħna jekk tgħidlek li aħjar meta ma kont naf xejn, aħjar meta ma kont naf xejn fuq Ġesu ħaġa qed toffendi lil Alla, toffendi il-qalb tal-missier u verament tixturi anzi, mhux għal min tixturi apprezzament għal qed gerger. Ringrazzja l-Alla minn tix taħt il-liġi għax kienet tinfetaħ l-art u tibilek l-art. Sewwa ingratitudni. Imma hija realtà li qabel ma konna Kristjani, kon Kristjan, number one nkunu sinċira, mhux ma kenniex problemi. Kelkom problemi sewwa. Kelkom problemi qabel ma kontu Ħani, u din importanti nsemmiha wkoll avolja bażika, ma naħseb ħafna jinsewa. Għax naħseb ħafna jaħsbu. U din intaqa' ma' ħafna Kristjani jaħsbu hekk, jekk inti wieħed minnhom tibqax taħseb hekk. Għax kemm inni sir Kristjan istrina qisu l-infern għam kontra tiegħi. Jew istrina naqas kemm għaddej minn persekuzzjoni, jew kemm għaddej minn problemi mħabba Ġesu, mħabba l-Vanġelu. Għaw xatt minnkom ġieli notajtuha di? Qedtuha? Ħsibtuha? Ħanejdilkom, vera li meta sirt Kristjan bdejtu tiffaċċjaw problemi. Però mhux għax qabel ma kellkomx problemi. Qabel kolkom problemi oħra.
differenti. Qabel konna niffaċċjaw sfidi oħrajn. Jiena qabel ma tajt ħajt il-Kristu għalkemm jiena tlajt ġo familja nirringrazzja Alla sewwa bommi u missieri tnej uħabbuna u mal-min immorru l-qudies sewwa u it-tajjeb li ħadna baqa' miegħi, imma ma kontx ngħix konxjament għal Ġesu, illum il-ġurnata konxjament ngħix għal Ġesu. Kull ma tagħmel illum minnu Kristjan vera jgħix għal Ġesu. Sewwa qabel ma kontx ngħix għal Ġesu, qabel kont ngħix għal Gordon u l-ħadd imur neħlisa. Dik hija l-verità, ma kontx kull filgħodu fil-għaxija noqgħod naħseb Ġesu, noqgħod nisma' l-preaching sal-assassin, sewwa ma kontx nagħmel hekk qabel. Illum il-ġurnata minn filosofija praise, worship, preachings. Preachings, praise and worship. Dik l-għana, dak biss nara jien. Jak għad-dinja ħajjgħidli jgħidulek kemm boring. Jiena ngħid lid-dinja int boring. Sewwa, imma it's okay. It's understandable. Meta ma kontx fi Kristu, problemi kelli. Challenges kelli. Argumenti ma' nies mhux imħabba Ġesu, kelli. Kellkom argumenti ma' nies mhux imħabba Ġesu għandu? Sawa, allura issa għandi argumenti ma' imħabba Ġesu. Mhux istess ħaġa. Sawa. Kelli nies joboduni mhux imħabba Ġesu. Jew għax ma ġabhomx kif nisfen, jew għax ma ġabhomx kif nitkellem, jew għax ma ġabhomx kif nilbes. Sawa, kienu jajruni u jibbulijawni mod ieħor. Issa niġi bullijata x'inta Ġesu. Issa niġi bullijat għax nikwota l-Bibja u toffendi n-nies li jobodu l-Bibja u jobodu l-Alla u dak kollu li għandu konnessjoni ma' Kristu. Allura għal dawk li intom Kristjani u tgħidu għax issa tgħix kemm qed insofri. Qalbi, qabel kont issofri wkoll, imma ħadd ma kien jidħol għalik, issa qabel issofri, imma għandek il-Kristu jissapportjak u għandek il-Kristu miegħek. Amen. Qabel jekk badni marda, l-ewwel ħaġa ma kont nagħmel jien qabel. Jew immur il-chemist chest, jew immur l-isptar, jew nibda nibża. Sewwa kont konxi kont nibża mill-mart, kont nibża mill-viruses. Sewwa kont kull ħaġa ma kont nagħmel nibża mill-glam, nibża mill-werdin, nibża mill-kontijiet, kollha ġarni kont nibża. Amen. Kollox nibża. Nibża naqsam il-baħar, nibża nitla fuq dajsa, nibża jennaf. Il-biża kienet timmotivani f'ħafna areas. Amen. Sekk inti Kristjan, suppost l-ebda biża ma għandha timmotivak. Amen. Allura, kontijiet kont inħallasom meta kont midneb. Meta sir Kristjan, xorta għadni nħallas il-kontijiet. Amen. Jiġifieri il-Kristjan min mhux Kristjan xorta għandu kontijiet ħallas. Il-Kristjan ukoll għandu kontijiet ħallas. Number 1 għanna l-ikbar kont li tiġaġi mħallas għalina huwa il-kont ta' dejn, ta' kont kbir ta' dnubiet u dejn kontra tagħna li kien qudiem Alla jifridna li Ġesu għared ikaħunek minn quddiemu u għamilna ħaġa waħda miegħu permezz tad-demm muqaddis tiegħu u s-salib tiegħu. Dik hija l-ikbar wirt u l-ikbar barka lina u inti rċevejna, halleluja. Qabel jiena meta kont midneb kont nibża li ħammut. Issa mhux qed nibża li ħammut. Għaliex? Għax naf li kif ninsa din it-tinda jien inkun preżenti mal-mulej. Mhux ħammur nieħu nasa bħal ma jaħseb xi ħadd. Ħammur norqod jien ħankun preżenti mal-mulej. U nukli dawk tal-JWSA joqogħdu jikwotaw li ġobb, aħna ma neġux fi żmien ta' ġobb, aħna neżistu fi żmien ta' Kristu. Hello! Hallelujah. Anyway, so, allura, aħna żewġ saltniet. Jiena u inti ngħixu f'saltna minnhom. Konna f'saltna ta' dlam u issa din fis-saltna ta' dawl. Imma issa once li l-biċċa xogħol hija di, pereżempju, naf li meta aħna konna għadna fid-dlam u ma konniex nafu li aħna fid-dlam. Kont taf li ma konniex naf li fid-dlam minn? That's a sad thing. That's a eye-opener. Konna fid-dlam
U ma konniex nafu li konna fid-dlam. Għalhekk ħennu għal-midinbin għax ma jafux li huma mitlufin. Ma jafux li hemm l-abissi eternità tal-infern ta' tbatija u biża' u terrur lesta lihom. Ma jafux. Bħalma int ma kontx taf, bħalma jien ma kontx naf. Xorta kon nibża mmut, kon nibża min jaf xemm wara l-ħajja. Skont il-Knisja Kattolika kien talmek kon nitallem li ħammur il-purgatorju. Sewwa, jiddispeċini ngħid, il-purgatorju ma jeżistix imkien fil-Bibja. Ħafna Kattolċi llum il-ġurnata il-purgatorju laqas għadhom isemmuha xi jafu li hija ħrafa ta' Ruma. Ma m'għandix ma jkollhomx għalfejn jistennew Ruma biex tgħidilhom għax il-Bibja ilha tgħidha mill-inqas 2000 sena. Amen? Anyway, jiġifieri ġenna u infern. Ġenna u infern. U ma kontx bniedem nħobb id-deni, ma kontx qattil għalkemm ġieli bat f'qalbi, u l-Bibja tgħidlek jekk inti dobgħod f'qalbek daqs kieku bat tiltu dak li jkun. Sewwa. Imma kont fit-ħajja tat-telfin bħalkom il-koll. Bħal kull min qed jisma' llum jekk inti m'għandekx il-Ġesu Kristu li jipposjedilek qalbek, inti mitluf ta' hemm sentenza tal-infern fuq rasek biex tkun taf. Sek tirriskja tieħu r-riskju go for it. No problem. All right? Imma once li jiena salvajt, ġejt konxju ta' battalja li jiena ma kontx konxju ta' ħabe. Almenu qabel jekk kont insofri u mbagħti u ġlied u inkwiet u mart. It's normal. Kulħadd hekk, mhux kulħadd hekk jagħmel. Sewwa? Ma mans li twilit miġdid u bħalma jtejt fil-ktib ta' Eżajja dawk li kienu bil-qeda, bil-Ingliż tgħidlek those who sat in darkness. Sewwa dawk li kienu fid-dlam għamu għaliex a bright light shone upon them. Dawl kbir idda fuqhom. Aħwa, għalhekk kiena u inti ma konniex nafu li aħna mitlufin, għax aħna konna bħalma tgħid fil-ktib ta' Eżajja, we sat in darkness and we did not know we were in darkness. Ma konniex nafu li aħna midlum fid-dlam. Idda d-dawl ta' Kristu fuq ħajtna. U bil-grazzja tiegħu biss tagħna l-grazzja li naraw. U bdejna naraw. Imma dħalna f'battalja. Għax bdejna ninnotaw li hemm resistenza kontra tiegħi u kontra tiegħek. U dik li issa li aħna nsejħula l-battalja spiritwali. U għaliex din hija l-battalja spiritwali. Għadek laqqas bil-kemm bdejt tiġa għandek battalja u edewwa kontra tiegħek. Ovvjament, nafu li skont Ġesu il-Bibja tgħidlek li bħalma badi, bħalma d-dinja tobot li hekk ukoll tobot lilkom Ġwanni 15. Sewwa allura min jobot lilek u jieħu pjaċir jagħmellek id-dannu, illum il-ġurnata anke ġurnalisti jieħdu pjaċir jagħmlu d-dannu. Anke ċertu ġurnalisti f'Malta jieħdu pjaċir iċċabsuk, ħamġuk li huma quliet ix-xitan, għax min japenda x-xogħol huwa quliet ix-xitan. Min jieħu pjaċir jagħmel id-deni u jweġġa' nies huwa quliet ix-xitan. Imma ma jimpurtax, ħabbex rasek. Jalla jilmulejthom il-grazzja li jindmu ħalli jisalvaw. U naħfrulhom dejjem xorta waħda. Imma dik huwa xogħol tad-demonju. Imma apparti minn hekk. Għaliex din il-battalja kontra tiegħek meta int għadek essaċ m'għamilt xejn. Anzi, pjuttost ngħidlek, għamilt il-ġid. Għamilt il-ġid. U sibt min il-ġid ipatjulek bid-denni u bl-odju. Xi kultant jisimhom Kristjani, imma ovvjament ma jkunu Kristjani ġej. Ikollhom stampa, ikollhom titlu, imma bl-odju m'hemm bżonn ngħidlek għax jiena nobodok ta'. Il-fatt li jiena nipprova nħammġek, ngħid kontra tiegħek, inwaqqak, dak odju. Tista' timmaġina l-Ġesu jagħmelek fuq uliedu Alla l-missier jagħmelek fuq uliedu. Allora jista' jkun pastor li jagħmel dak ukoll. Jekk ju pjaċiri maqdar, jbaxxi, jħammeġ pastor ieħor jew brad,
taf li dawk mhumiex il-frott tal-Ispiritu Santu. Nista' ngħid ma naqbilx ma qod attent aġġettivi tuża kontra bniedem Alla meta suppost huwa aħuk u għandkom l-istess missier. Amen? Imma jista' jkun li m'għandkomx l-istess missier. Okay? Imma dak jara Alla l-mulej jara l-qalb. Imma aħna narblu l-frott. Issa, għaliex din il-battalja? Tidnejdilkom għaliex din il-battalja? Tidnejdlek għaliex inti battalja? Għaliex inti teddida għal-għadu issa? Int issa sirt teddida għad-demonju, għas-saltna ta' dlam u għal dak li d-demonju jrid jagħmel fuq din l-art. U inti issa sirt ir-reżistenza tiegħu. Inti iddejqu l-demonju anke jekk ma tagħmel xejn, il-preżenza tiegħek biss fuq din l-art iddejqu. Għas jekk ma tippritkax, għalkemm għandek tippritka ġifi mhux għax toqgħod fuq pulptu, ix-xandar u titkellem fuq Ġesu maħatta. Iddejqu, id-demonju iddejqu int. Tirritaħ, tniktu. Allura ġiblek battalja biex la issa ma rnexxlux jisraqlek ruħek, issa jipprova jkissirlek l-assignment u l-pjan Alla fuq ħajtek. Għax issa inti teddida. Il-preżenza tiegħek fuq din l-art teddu. Aħseb wara meta tibda tixxandar il-Vanġelu. Tara nies mis-salta ta' dlamiet jersqu jisalvaw u jidħlu fis-salta tad-dawl. Mela issa sir teddida ħafna kbar għax issa mhux talli tlaqtlu int, talli qed toħodlu oħrajn. U għaliex inti teddida għall-għadu? Għaliex inti daqshekk teddida għall-għadu? Daqskemm kien teddida Ġesu fuq din l-art, hekk inti teddida għall-għadu fuq din l-art. Morru fuq il-Ktib tar-Romani 5. So that you will understand why you face the spiritual battles that you face. Ħatifhem għaliex inti tiffaċċja daw il-battalji spiritwali li inti tiffaċċja. Min vers 15. Id-don li Alla tagħna mhuwiex bħal ħtija bħal dnub għax jekk permezz ta' ħtija waħda mietet il-kotra, aktar u aktar issa il-grazzja ta' Alla. Kulħadd jgħid il-grazzja ta' Alla. U don moti bil-grazzja ta' bniedem wieħed. U don moti bil-grazzja ta' bniedem wieħed li hu Ġesu Kristu xterdu bil-bosta fuq kotra, fuq il-kotra. U don onqasmu bħal frott ta' dak il-wieħed li dineb, għax tassew il-ġudizzju moti fuq id-dnub, wieħed wassal sal-kundanna iżda don moti wara ħafna dnubiet iwassal għal ġustifikazzjoni. Ismaw ġejjessa. Għax jekk minħabba fil-ħtija ta' wieħed waħdu. Jiġifieri ħanamililkom mod ieħor. Minħabba dnub li daħal fid-dinja permezz ta' Adam u Eva għalkemm hawnhekk qed jirreferi speċifikament għal Adan. Minħabba dnub ta' Adam li daħal fid-dinja permezz dak id-dnub saltnet il-mewt. Saltnet il-mewt. Il-mewt li daħlet aħwa ma daħlitx, għax intom tafu li Adam u Eva ma matux mal-ewwel. Adam u Eva mitu għexu kważi 1000 sena. Imma bdiet saltan il-mewt permezz dak id-dnub. Iktar u iktar dawk li jirċievu l-kotra tal-grazzja u d-don tal-ġustizzja għati saltnu
fil-ħajja. Permezz ta' wieħed li huwa Ġesu Kristu. Issa saħwa, meta Adam u Eva waqgħu mid-dnub, ix-xitan ġi kontra tagħhom u ovvjament għax marfux jobdu dak il-mulejt għallhom biex ma jagħmlux ispiċċaw għamluh. Aħna ħafna minnkom smajtuha kemm il-darba ġiletilkom imma l-Bibja tgħidilkom f'Ġenesis kapitlu 1 minn vers 26 sa 28. Alla tom is-seta li jsaltnu fuq il-kreazzjoni kollha. Isaltnu. Ix-xitan nismagħhom kien taħtom tiġà. Ix-xitan huwa parti mill-kreazzjoni. U kien fil-ġnien li hu Alla qallhom biex isaltnu fuqu. Malli ma bdewx dimbu, ma laħqux il-mira, missed the mark, u dak li suppost kien qed jiġi dominat, beda jiddominhom. Id-demonju ġimedded b'Adam u Eva għaliex dawn kienu poġġuti fuqu jirrenjaw fuqu. U għal tul twil ta' snin, u għalina wkoll li għal ħafna snin għexna taħt is-saltna ta' dnub, ix-xitan jirrenja fuqna, malli der id-dawl tal-la fuq ħajtna, omna stembaħna iddet id-dawl tal-grazzja tal-la, tal-ġustifikazzjoni tal-la, fuq ħajtna, permess tal-fidi, aħna rċivejnija, erġajna ħadna il-post oriġinali li Alla kellu għal-kreazzjoni tiegħu. Allora kontinwament ix-xitan li l-ek irid jerġa' jniżlek fil-post fejn inti ma tistax tirrenja fuqu. Allura d-demonju jiġi kontra tiegħek għaliex hu jaf li bik fin-nofs ma jistax jopera kif irid. Jekk inti timxi ma' Kristu, jekk tobdi lill-Alla, jekk ma tikolx minn dik il-frotta tal-arfin tad-dinja li inefħek. Jekk inti jirnexxilek bil-grazza tal-Alla biex ma tikdimx dak li Alla qallek biex ma tikdimx, ma tuħux sem dak li Alla ma tuħux sem. Ix-xitan kont jibda jeddek, jibda jipprova jintimidak, jipprova jniżlek minn fejn Alla permezz ta' Kristu reġa' tellek. Fejn tellek Alla, ara xejn l-Iskrittura. Meta Adam u Eva dimbu, il-Bibja tgħidlek waqgħu. Għalhekk jiena u inti ngħidu l-espressjoni naqgħu fid-dnub. Allura meta ma tibqax fid-dnub, x'jiġrilek? Titla'. Id-dnub iwaqqak u l-ġustifikazzjoni fi Kristu ittellek. Sin makes you fall, righteousness makes you rise. Sin makes you fall to the level under the devil. Righteousness makes you rise to reign supremely over everything the devil has. Righteousness. Issa, Rumani 5, erġgħu marwen. Vers 17, minħabba fil-ħtija ta' wieħed waħdu, saltnet il-mewt permessa dak il-wieħed. Isma' waħdek, aktar u aktar, aktar u aktar. Meta Adam u Eva kienu għadhom fi żmien ta' f'għadhom meta saltnu qabel ma waqgħu taħt id-dnub.
u taħt id-dominju tad-demonju kienu qed isaltnu minn fuq l-art. Issa, hawnhekk tgħidlek aktar minn Adam u Eva, ma mhux ġast aktar u aktar dawk li jirċivu l-kotra tal-grazzja. Il-kotra tal-grazzja. Ismaw, jirċivu il-bl-Inglis jgħidlek the gift, the abundance of grace, abundance. Taf xi tisser abundance? Iktar milli għandek bżonn. We receive the grace that you're not going to be able to exhaust it on this earth. Because he gave you more than you need. Abundance. Ta' abbondanza ta' grazzja. U don tal-ġustifikazzjoni, walkom għawar, this is really, really powerful. Il-ġustifikazzjoni ma takkwistajiex għax inti tgħix tajjeb. Anzi, tgħix tajjeb għax inti ġustifikat. Il-ġustifikazzjoni ma tistax titlifha għax mhuwiex premju huwa don. Righteousness is not a reward. Righteousness is a gift. That's why you can't lose a gift. You can abuse or misuse, but you can't lose it because it's given to you. It is yours. Ma tistax titlifha, ma tistax taħdem għaliha, tista' ma tużajiex fis-sens għax ma tuħux vantaġġ minn dak li Alla tak, jew għax minħabba ignoranza, ma tistax titlifha għax hija don ġiet mogħtija lilek. Mhix xi ħaġa li inti akkwistajta għax somt ħafna, jew għax ġejt u ma missjajtx service wieħed dax-xahar, jiena nsum u ma nimmissja service għax naraf li jiena ġejt iġġustifikat. Not the other way around. The thing is this, brothers and sisters, let me tell you this. Powerful revelation. May you get it. You can't reign if you work for it. You only reign when you inherit it. This is powerful stuff. A king reigns because he inherits the throne, not because he achieves the throne. Re jirrenja għax jiret tron, mhux għax jaħdem għal tron. Ara l-Prim Ministru għandu tron għax ħadem għalih u jitilfu. What you work for, you will lose. What you inherit, you can never lose. Hallelujah. Hallelujah! Grazie Gesù! Come on, give her a good laugh. That means no matter what the devil tried to do, I can't lose my position with God. I inherited that seat. Jiena rittu dak it-tron ma' Kristu. Mhux ħdim talih. Għalhekk you reign by the abundance of grace. Għalhekk nirrenjaw bl-abbundanza tal-grazzja. Mhux tal-liġi eżis. Law in all of the Bible never made one king. Never made one reign. Christ made a whole nation reign. Hallelujah. Glory! Hallelujah! Jesus, bl-abbundanza tal-grazzja, dak li ma kienx jistħoqlok, dak li rċivejt mhux mertu tiegħek,
dak li rċivejt mhux għax int għamilt xi ħaġa. It-tfal tiegħi ma jistawx jaħdmu għad-dar, għal-ħwejjeġ, għall-ikel, dak kollu jirċevuh bwirt. Simple as that. Jistaw ma jużawx jew jabbużaw, imma ma jistaw qatt jaħdmu għalih. Qatt. Issa, bl-abbondanza tal-grazzja u don tal-ġustifikazzjoni. Don, the gift of justification. Meta, number one, kemm nħobb il-darba ngħid u nerġa' ngħid għal dawk li qatt ma semgħuni jew nesewa, grazzja tfisser l-abilità sopranaturali tal-Alla, il-potenza, il-qawwa sopranaturali tal-Alla taħdem fik. Dik hija grazzja da. Li tgħinek takkwistaw tagħmel dak li bis-saħħa tiegħek m'intix kapaċi tagħmel. Dik Alla tajlek bl-abbundanza. Tu, u d-don tal-ġustifikazzjoni, d-don, bħalma deġedna, ma tistax taħdem għaliha. Trid titwilet fil-familja biex tirċivih dak id-don. Trid tirċivih fil-familja biex tirċivi dak id-don. Jekk m'intix fil-familja, għadek m'intix m'intix tieħu sem f'dak id-don. Huwa don moti mingħand Alla l-Missier permezz ta' Ġesu Kristu li l-kull min jitwieled fil-familja tiegħu. Kull min imwieled ġenwinament minn Alla. U l-ġustifikazzjoni tfisser, isimgħuni bwirt. Ġożeja u t-tfal tiegħi u tifel tiegħi Mikajas, dak kollu li huwa tiegħi, avolja ġew 40 sena warajja, tiġawa tagħhom. X'għamlu? Xejn. Zero. Sempliċement twildu fil-familja. Tiġa, it-tfal tiegħi tiġa jafu dak kollu li huwa tiegħi u ta' Marti, tiġa jafu li huwa tagħhom. U ma għamlu xejn. Ma għamlu xejn. Issa, għalhekk il-Bibja tgħidlek bil-grazzja u bil-ġustifikazzjoni. Bil-grazzja, bil-abilità sopranaturali tal-Alla, u bil-ġustifikazzjoni ġifieri il-pożizzjoni favorevoli li ġiet mogħtija tiegħek bħala wirt, int issa x'tagħmel? Tirrenja. U tirrenja xi tfisser? Il-kelma tirrenja ġej mill-kelma to reign, ġifieri renja, ġej mill-kelma re. U ġej mill-kelma re u saltna, jew sultan u saltna. Is-saltan, jiġifieri jopera b'awtorità u qawwa fuq xi ħaġa. Għaliex mhux bil-qawwa tiegħek, imma bil-qawwa tal-grazzja tal-Alla li ġiet mogħtija u ddepożitata ġa fik. Għax int welid f'dik is-saltna ġustifikazzjoni ġejt iġġustifikat permezz tal-mulej tad-dem qadis tiegħu daħlek f'dik il-familja biex inti tirrenja. Issa inti qed tifhem għaliex id-demonju ma jridekx. Inti teddida għax inti qed tirrenja fuq l-art fejn is-saltna tiegħu għadha topera. Allura irrid bil-fors xogħlu jipprova jtelfek, ifixklek, iwaqqak għal-livell tiegħu. Aħwa moħħok moħħok għaw. I'm about to step on many toes. Every time you react to an act of Satan, you forgot your righteousness
and your dominion, rule that you've been given in Christ. He managed temporarily to bring you down to his level. Għanida bil-Inglis, bil-Malti. Kull darba li inti, ir-reaction tijak, tirreaġixxi għal xi ħaġa li d-demonju ikun għamillek u taġġix, mhux ma tagħmel xejn ta' fuqha, imma taġixxi ġifieri b'mod dinji, karnali, fleshly ta' dinja. Dak il-moment irnexxielu jwaqqak fil-level tiegħu. Nessik il-wirt tiegħek. Nessik l-identità tiegħek. Nessik il-pożizzjoni tiegħek. Ħantik eżempju. Ejja nimmaġinaw. Inti twilit fil-familja reali tal-Ingilterra. Tiġà it-twilit ġew familja multi-miljonarja jekk mhux biljonarja. Inti faqar, nuqqas, skarzezza, laqqas taf tispellija l-kelma. Ma tafx xi jfisser. U inti għaddej fil-karozza u probabbli qed isuquk. Sewwa, u xi ħadd isimgħu di. Jinsulentak, jajrek, iħareslek bil-ikraħ, xaħat għal xaħġa. U inti minflok għajt moħkoma fir-renju tijak, waqaft. Inżilt mill-karozza. Għattajru. Għattinsulentaħ l-ura. Il-bnidem li jitallem rirrenja f'din il-ħajja permezz tal-abbondanza tal-grazzja u tal-wirt li jien wirt renjanti fuq din id-dinja fi Kristu jibqa' sejje. U dak li qed jgħajjarni, dak li qed jinsultani, dak li qed ikun inġust miegħi kattiv miegħi. Listen, the righteous, the abundantly righteous, justified by faith, walks by faith. Faith in his righteousness in Christ. Bil-fidi fil-ġustifikazzjoni tiegħu fi Kristu. Bil-fidi bl-abbondanza tal-grazzja li rċieva tiegħu fi Kristu. So when I walk by faith and I stay in the bubble of God's love for me, I make the enemy irrelevant. Namel il-ladu irrelevanti. The moment I react, the moment I react the worldly way, especially, anke b'mod tad-dinja, especially. Do you know what I do? I'm giving him a message that he is important. Qed ngħidlu inti importanti. X'taħseb fuqi inti importanti. X'taħseb fuqi inti qed tisraq li xi ħaġa mir-renju tiegħi. Għalhekk il-bniedem Talla għala biebu x'taħseb id-dinja. X'jgħid fuqu. X'jgħid Kristjan karnali li nesa l-wir tiegħu fuqu. Make him irrelevant. Għamel l-ladu tiegħek irrelevanti. Kompli irrenja
bl-abbundanza tal-grazzja li Alla tak u ġustifikak il-pożizzjoni ta' ġustifikazzjoni permezz tal-grazzja tiegħu li inti timxi fihom bil-fidi. Il-bniedem ġust, il-bniedem iġġustifikat, m'għandu xejn xitlef. Il-bniedem li diġà huwa iġġustifikat, id-dinja m'għandha xejn xittieħ. Il-bniedem li huwa diġà mbierek, immarkat, midluk, iġġustifikat, id-dinja m'għandha xejn x'toħodlu. Għax id-dinja xejn ma tagħtu. Kull ma għandu irċivih b'wirt permezz tal-abbundanza ta' Kristu u l-ġustifikazzjoni. Ħaj! Halleluja! Għalhekk taġixxix bħad-dinja. Għalhekk ma niġixxix bħad-dinja. Għalhekk forsi xi wħud jgħiduli mint bla demm. Imminti ma jimportakx. Le, jiena irrid inħalli li l-għadu tiegħi irrelevanti. U jekk f'xi ċirkustanza irrid nirrispondi lil għadu, ħan nirrispondih mhux billi ninżel mill-karozza u noqgħod nargumenta miegħu. Nibqa' fil-kapaċi tal-mulej tiegħi. Nibqa' fil-babel tal-imħabba tal-missier lejja. Nibqa' fil-ġustifikazzjoni li Kristu tani permezz ta' don li qatt ma nista' nitlef. Nibqa' ngawdi l-abbundanza tal-grazzja li qed non fiha. Halleluja. U jekk għandi bżonn nagħmel xi ħaġa fuqha, nagħmel imma minn ġol karozza. Mill-pożizzjoni tiegħi. Mhux billi ninżel fil-pożizzjoni tiegħu. Kif? Number one, hemm ħafna modi. Ġessu jitkellem kif il-verità min jimżib il-verità taħilsu. Il-verità waħda mill-affarijiet taħilsek taf minn xiex? Bil-gideb. Il-verità taħilsek mill-gideb. Il-verità taħilsek mill-qerq. Allora meta jikdbu fuqi, meta jikdbu fuqek pastor inti x'tagħmel? Nirrispondi bil-verità. U bil-Vanġelu, bil-kelma talla, biex forsi l-verità li jiena sibt fi Kristu ħelsitni fil-ħlina talla teħles ukoll ilha. Bil-verità. Mu ħanħalli lil ħadd jeddidni ġejli toqgħod issemmi lil Alla, mela ħansemmih iktar. Mu ġo ħajġi ħadd joqgħod jibbulijani jgħidli hawnhekk issemmix il-Bibja, mela ħansemmi l-Bibja iktar f'isem Ġesu Kristu. Għax int taħti m'intix ħadd id-dettali x'nagħmel did-dinja ta' missieri, mhux ta' missierek. U jekk jien professjonist, jekk jienix artist, jekk jienix whatever, x'inhu? Jekk irid nikkwota l-Bibja, hekk ħanagħmel. Ont għandek id-dritt ma temminix, imma għandi dritt jien li nemminha. Jien għandi dritt li niddikjara. Jien għandi dritt u la tajuli Brussell, u laqqas tatuli x'isima ta' Malta? Kastilja, da dritt tajuli Alla li ħadd ma jista' minn din id-dinja joħoduli. Għax tajuli xi ħadd minn hemm fuq u inti hawn taħt. Għax hawnhekk qegħdin programm, imma hawnhekk hawn jien ġibt is-saltna. U kull fejn mur jien tiġi s-saltna tal-Alla miegħi. Amen. Tħallu l-ħadd jintimidakom. Ma x'inti tissemmi l-Bibja, għandek problema? Mela l-problema hija tiegħek mhix tiegħi.
Għax inti l-ħin kollu semmi l-Ġesu. Għandek problema, jgħatijak, zommalik, għalija mhix problema. Amen? Tħallihom il-ħadd jintimidak u jwaqqak fil-livell tagħhom fejn id-demonju għadu r-renja fuqhom. Għaliex taħseb fil-Klib ta' Efesin, kapitlu 2, il-Bibja tgħidlek li aħna, vers 6, li aħna ġejna mqajma ma' Ġesu Kristu u poġġuti miegħu fis-smewwiet fuq l-ogħla smewwiet, fuq kull seta' qawwa ħakma awtorità gvern ixini aħna fuqhom kollha aħwa. Imma ngħixu tgħixha vera din int. Di tgħixha vera. Hawnhekk toqgħod issemmi lil Ġesu inti sa ftit, inti għaliex krejtni lili, għaliex ħaddimtni inti, mhux biex nagħmellek ix-xogħol qed nagħmellulek iva, mela ħajja fejn. Jiena xogħolok qed nagħmellulek. Ma firmajt l-ebda kontratt ma nista' nsemmi l-Ġesu jien. U laqas li kieku ma ħa nifferma l-ebda wieħed. Ġob bħal tiegħek Alla jista' jtini d-doppju aħjar. Tħalli l-ħadd jixtrik b'naqra flus. Tħalli l-ħadd jintimidak għax gazzetta u għax orti u għax l-orti iktar nuhu pjaċi nsemma l-Ġesu. Għax meta jidħol fl-awla nara l-ogħla mħallef li huwa fuq kull rasta mħallef u xejdu l-om iktar l-oħrajn, maġistrati. Ikun hemm imħallef ħafna ikbar minnhom u kollha taħtom ikunu għax is-salib kollha fuq dejjem l-ogħla post ikun. Halleluja! Amen. Intom avukati li tħobbu lill-Alla tħalli lil ħadd ġo Malta ġo din id-dinja jintimidak ma mhux jgħidlek għax tistax tibbukma tal-Bibja hawnhekk min qala di. Għax ma dak li mħallef l-kbir wieħed la wara dak qalli orraj. Ħanilkom aħwa. Il-bniedem jara fil-pożizzjoni tiegħu fi Kristu li rċieva abbundanza tal-grazzja fi Kristu, li jara fil-pożizzjoni favorevoli ġiet mogħtija lilu bħala don taf biex jimxi b'kuraġġ u boldness. Mhux rudeness, boldness. You don't intimidate me. Jiena lax għatijaj meta xi kont jgħidli qed ittini tbaqbiqa. Dak għadu xejn, il-kbir għadu ġej. Don't confuse me between being a servant and a carpet. Don't confuse those two. I will serve you, but I will never be your carpet. Nadik, nejnek, imma maqat ma ħankun it-tapit tiegħek. Int, min int, jiena Gordon Ġommanxe qatt ma ħassejt ninferjuri ħdej ħadd. Imma x'inti taħseb ħafna fuq innifsek, anzi Alla l-Missej naħseb ħafna iktar fuq milli naħseb jien. Qatt ma ħassejt nintimidat jew inqas meta nkun ħdej il-Prim Ministru. Qatt ma ħassejt nintimidat jew inqas jew meta nkun pereżempju ħdej Pastor Hagen jew Chris Ayokiloma jew Benny Hinn. Qatt ma ħassejt anqas. Dejjem ħassejt daqshom. Anzi, jekk ikun xi ħadd tad-dinja, nħassarhom u nħosshom ħafna iktar anqas minni. U huma privileġġja lihom li rawhom miegħi. Imma din mhux gburija. Le din hija health self-identity. I'm only saying what God Almighty has already established forever about me. Jiena kull ma nagħmel qed ngħid biss dak li diġà Alla stabbilixha fis-sema fuq min jien. U min jien mhux jinettu. Alla li jista' kollox innifsu. Jien imbierek, jien ġust, jien qaddis, jien maħfur, jien mażul, jiena midluk, ħalleluja, xi tiktar ngħidlek minn iktar. Ma dak mhux ngħid jien, dak xejn Alla fuqi. U jekk xi ħadd minnkom tgħid xi ħaġa inqas minn Alla qal xejn fuqek, inti qed timxi mhux fil-fidi issa, fid-dubju fuq Alla xi qal fuqek. Għalhekk jiena ta' spiss ngħid ma' tfal tiegħi. Aħna kull filgħodu niddikjaraw il-kelma. Jiġifieri nirrilaxxaw il-weda Alla, l-pjan Alla fuq ħajtna kuljum. U waħda mill-affarijiet li ngħid ta' spiss u ġieli għadnija fil-Knisja di.
I am what the Bible says I am. I don't say I feel. I am, even if I don't feel it. I can do what God says I can do. Jiena nagħmel kapaċi nagħmel dak li Alla qal li inkapaċi nagħmel. Anke jekk ma nħossix li Alla qal li inkapaċi, ekku. L-abbundanza tal-grazzja ittini l-abilità biex jiena nola għalija dik ir-realtà. Mela għax jiena midneb, għax jiena ġejt minn familja fqira, għax jiena ġejt minn familja żgħira, għax jiena ġejt minn familja tarxiniża, għax jiena ġejt minn Malta pajjiż żgħir, jiena ġej minn Alla. Hekk tgħid il-kelma qaddisa tal-Alla. Da min jaħseb li hu. Tiġatlek ma naħsibx, konvint. Klim Kristu. Ek jgħid il-mulej? Ek jgħid il-mulej jew le? Mura qra l-Bibja ta' it's a nice book. L-ewwel Ġwanni 4 vers 4 tgħidu waliedi, intom ġejjin minn Alla. Jien mhux minn ħadd tarx niġi. Jien niġi minn Alla. U meta tjattakkaw lili, meta tkunu kattiva miegħi, mhux qed imissu lili, qed imissu l-ħabba tal-mamma tal-għajnejn ta' missieri. And it's not going to go well with them, for sure. I decree and declare this publicly all over this nation. Every time you attack and insult with malice a man or a woman of God, it will not go well with you in the mighty name of Jesus. Iva, l-Kristjani jridu jimxu mal-liġi tal-art. Jekk il-liġi ma toffendix lill-Alla. Għalhekk il-bniedem tal-Alla jirrenja, għalhekk jinsulentawk, jgħajruk u jiġu kontra tiegħek u jibbulijawk. Don't let them. Don't come out of that bubble of God's love for you. Uħriġ minn dik il-bubble tal-imħabba tal-Alla għalik u tinżilx mill-pożizzjoni tiegħek u tinsix l-abbundanza tal-grazzja li inti tinsab tom fija. Make them irrelevant. Il-Papa jagħmel l-aħjar. Ejja nitalmu mill-Papa. Meta xi ħadd iħarslek bl-ikraħ. Meta xi ħadd jinsulentak. Aħna nimitaw il-Papa ħafna iktar minn Kattolċi. Amen. Għax int qisek ibla. Don't you realize that you're just a waste of space and irrelevant to me? I reign. I rule in this life with Jesus Christ, my Lord and my Savior. And He is the King of all. Hallelujah. Jien nirrenja u jien insaltan fuq dil-art ma' sidi Ġesu Kristu għal-glorja tal-Missir. Hallelujah. Amen, aħwa. Mela tħallix ladu jwaqqak fil-level tiegħu. Amen. Tħalli l-ħadd iwaqqak fil-level tiegħu. Jekk ladu jiġi u jipprova jtelfek u jwaqqak minn dik il-pożizzjoni, jekk waqqak malajr. Mill-ewwel, mhux lada jew ġimgħa wara dan, sakemm tħossha. Dak il-ħin kif tindem. Għax ma nħossix, Pastor. Issa jagħmlu mim, għamilha. Ħanamellek left and right. Now you're happy? Yes, I'm glad you're happy. Għallu għax tagħmelu. ċertu nies jħasra għandhom tant ħajthom vojta b'xi ħaġa tittimlija. U qed jimlija b'tejjaj.
Go for it. Għamlu ruxmata mim. Tifqux, grazzi tal-attenzjoni. Halleluja. Imnalla kienet limtada. Itallim xi ħaġa mill-limtada. So anyway. Amen. Mela, meta l-għadu juża xi pupazz, tinżilx għal-livell tagħhom. Għalhekk Ġesu jgħidlek birikom. Birikom il-ledewa tiegħek, itlob għalihom dak ma jafx x'inhu ma jagħmlu. Birikom, aħfrilhom u kompli r-renja. Amen. U jekk xi ħaġa tiġri li inti jkollok tiddilja magħha, ibqa' fil-pożizzjoni tiegħek u ddilja magħha mis-sema mhux mill-ard. Intom avukati ta' Kristu. Tgħidli pastorina jkolli nuża liġi tal-art, imma tista' tuża strateġija tas-sema. Uża l-liġi tal-art, imma strateġija ta' smewiet ta' Kristu. Amen. Ħanikom ħaġa. In every situation, God always has the answer and the victory. Your job is find out how. F'kull situazzjoni, Alla dejjem għandu r-risposta u għandu l-vittorja għalik. Xogħolok hija kif? Sejba. Għax Alla poġġini fuq din id-dinja u stess wedni li jiena jkolli l-vittorja f'kull ħaġa li l-għadu jġib kontra tiegħi. U llum forsi il-battalja rbaħta b'mod. U għada tkun naqa differenti. Kull ma jibidda l-istrateġija, l-istess Alla, l-istess vittorja. L-istrateġija tinbidel. That's all. But in the meantime, pray. Itlob għal dewwa tiegħek. Hu awtorità u rażżan il-pjan tal-għadu. Id-dilja mal-ispirti li hemm joperaw wara dik il-persuna jew dik il-persuni, għax huma bħalma l-Ispirtu Santu jmexxi lilek, l-Ispirtu ta' l-Antikristu imexxi lilhom. Bħalma inti tuħu pjaċir tagħmel il-ġid u tagħmel il-pjan talla, daw jieħdu pjaċir jagħmlu d-deni, għax huma quliet missierhom li kien kattiv qattil giddib sa mill-bidu. U ma jafux li jgħixu fid-dlam. Imma int ibqa' r-renja mismewi. Billi timxi fl-awtorità tiegħek, billi timxi fl-imħabba tal-missier lejk l-ewwel. Li kieku ġesaja jiġi jgħidli jew tifel ieħor Mikajas, Daddy, somebody said, għalli għax jien ikraħ. Inti ilek 13 sena missierek jgħidlek sabiħ, bravu, intelligenti. Għaliex tajta importanza x'qadlek dak il-balalu? Għadda mux għax ħadd ma qallu hekk, għax ovvjament jiġbaħ il-miżżier. U minn għandu l-għali kompli jżidu, halleluja. Issa forgive me tomorrow. Amen, halleluja. Aħna poplu renjanti aħwa. Il-vittorja jatana tiġab fil-Ġesu Kristu, nibqaw fil-pozizjoni tagħna, nibqaw fil-babil tal-imħabba tal-bissir li għandu lejna tiġa, ma kenniex naħdmu għalli akkwistajni għabwirt il-moment li twilidna f'din il-familja glorjuża jisimha l-ġisem ta' Kristu, il-Knisja l-Ekklesija. Halleluja! Ejjew faħru aħwa. Come. Halleluja, grazie Ġesu. Ejja nqumu bil-wifan. Come on, everybody stand up. Thank you, Jesus. Irċevejtu xi ħaġa llejla? Amen. Gloria lil Mulej. Gloria lil Mulej. Għax il-kbir għadu ġej. Amen. Hallelujah. I just heard that the devil just had diarrhea.
Hallelujah. And we don't feel sorry for him. Hallelujah. تقول لي أوتاتين باستر تتكلم شيك. Hallelujah. اسمعوني أهوى. الشيطان هو تحت ساعيك. الشيطان تجوا تلف. ما عنده شيء يستيخد لك. عش كل ما عندك تقول لك الله المسير بدون. وداك اللي عندك من عند الله المسير لبدا ديموني ما يستيخدوا لك. Però انت تستطيعوا فوق بلات. عشكون scusa l'espressione ignoranti anche نفسك. عش من تجي عشان تجيش في الليفل تيو. عليك أنا وأنت ريدو نبقى في الليفل يلا تلنا فيه في كريستو. عليك واحدة من الكتاب سكتورة فافوريتي تياي هي أخنا في دين الدنيا بحال كريستو وسا هو في السماء. As he is, for as he is, and he is in heaven right now, so are we right now in this earth. I'm reigning in this earth because I'm already positioned with him in the heavenlies in Jesus' name. تجاتني الرنيامي هو عشينا في دين الدنيا الكم ده الجسم هو عاو إما الورتيا واللي تيا والأوتراتيا جاء من السماء. أمين هاليلويا. أو شخصت الليلة اللي باستر كل بزون نسمع ده المسات شو ليدك هاليلويا. قال يسوع اسمعوني يا كنتي بشي موت لادو نشيله وقف شي ليفل. ومش سوت لسه تقعش تعمل شيء ما تقعد تسوي لك نفسك تجي سوت جسد كريستو عليك هاليلويا امين جاست ريتشيفي لابوندانسا تال غراسيا تا جيسو امين هاليلويا او شغلت الليله الى باستري نشنا تخيتي لجسد كريستو الليله نبدا ندن الحياه جلوريوزا اتشتانت فيكتوريوزا ما جيسو او شغلت له مال اول ضربه تشي تبدا حياه جديده ما جيسو اولي ايديك او شغلت الليله هاليلويا ده كل اللي انت فوق فيسبوك يوتيوب تلفزيوني ده المساج اللي سبرا لك انت انكوراجمنت عليك تعاش الليفل تاع الديمونيو الديمونيو تحت ساعك يا كنت تعال جيسو كريستو الاكبر داك اليوم يعيش فيك من داك اليوم في الدنيا يتلمولي الدنيا داك هو الاول جوان كابيتلو 4 فيرس 4 شتايت ليحنا جايين من الله واكبر داك اليوم فينا من داك اليوم في الدنيا ديك هي الكلمه تاع المولاي وتنسيش عش داك اللي يبروفي يعمل لادو يبروفي يفكر سوري ينسيك ما الاسبيرتو سانتو يجي بالما انا المولاي يفكركم ده كله اللي نلمتكم هللويا ايام بشرسنا وياك تيجي لباسترين عند بزون في ان مرضى يا موت يخر كيف لادو اتاكاك ديبريشن يا موت يخر كيف لادو سد اتاكاك دوية sense ta hopelessness no asatama huwa mod ieħor kif qabel il-għadu attakkak. Għaliex inti teddida għall-għadu allura l-unika mod li jista' jagħmel huwa juża l-ignoranza tiegħek stess, iniżlek mill-livell tiegħek li għandek inti irxu xtajt fi Kristu miegħu biex imbagħad jiddominak. Il-lejla fi żem Ġesu Kristu. U erġetla fil-livell fejn Alla stess permezz ta' Kristu tellek u rrenja minn hemm. Mhux b'arroganza, بمحبة لين الله وبابريتسامنت بمحبة اللي تعرف للمحبة تلا ليك وانك هتخب الخطيخر ومين يعمل لك الدين افتكر اللي يده تحت لعده عليك يعمل الشلطة لعده اما وخافنا منا ياك مش كلك اما احنا شي ضربة كنا نعمل الشلطة لعده اما الله ورا هنينا معنا وانا احنا تشفيني هذيك الهنينة تشفيني هذيك الجراتسيا والمولاي هلسنا ولهم احنا نعرف نخارسوا لسفلونيت في كونت ماما مية في كونت ماما مية من فيش تلاني ومن فيش ألاني المولاي اللي مرة فينينا في كريستو مش بالسخطة مش بمرتو تياي ما بالابوندانza dal grazzanire ricevete من Gesù Cristo و permessa don I love it it's a gift I can't lose it it's a gift amen كلها تيجي الطلبة ورايا كلها تيجي الطلبة ورايا كنتي فوق يوتيوب وفيسبوك هيدي الطلبة ورايا الأول نتو قبل كلش عمل الجسوس سيتو السلفاتور تياك فيرا عملوا حيبدأ الرنية في حياتك نمبر 1 هيدي الطلبة هيدي مولاي جسو انت المولاي تياي انت السلفاتور تياي نمم بقلبي كل اللي انت اللي بنت للخاي واللي برمست الموت الأومن تياك انت سلفايتني جسو أغفر لي ذنوباتي نندم السستس وبقلبي كله نيجلك مولاي وسالفاتور تياي ايا في قلبي الرنية في حياتي اغسلني بالدم بريسوس تياك واغفر لي ذنوباتي بيقول لهم قدامه كل ريت نعيش حيا ليك مولاي
وdaw kollha li weġġawni offenduni, daw kollha li kienu inġusti miegħi. Naħfrilhom minn qalbi biex ma jafux x'inhu ma jagħmlu. U għatjom il-grazzja bħalma tajt lili biex jaraw il-grazzja l-abbondanza li inti tajtna u l-don tal-ġustifikazzjoni li ħadd ma jista' joħdilna. Lilek glorja u tifħir fi Ġesu Kristu. Issa, għal daw kollu li intom diġà Kristjani, kulħadd jolli idejh poġġiet waħda fuq qalbek wejdi warajja. U bla tlaqliq u bla misħija, għax da kollu huwa kollu wirt. Ejdi warajja, l-mu li qaddis. Inti taf, u jiena naf, li da kollu li jiena għandi l-lum, mhuwiex b'mertu tiegħi. Hija b'mertu tiegħek bil-grazzja tiegħek mulej. Jiena dan araftu bil-fidi. Imma l-lum ukoll nerġa' nfakkar li l-nifsi. U nfakkar li d-demonji li jiġu warajja u jipprovaw telefoni li jiena ibnek u Alla ħaj. Jiena bintek, jiena għażiż għalik. ħabbejtni qabel ma ħabbejtek jien. Għażiltni qabel ma għażiltek jien. Mulejt fajt grazzja fuqi u ħarist lejja bħarsa favorevoli. Mulej jien tiegħek. Ladu mandu lebda seta, lebda jett fuq ħajti. Jien immarkat bid-dem ta' Kristu. Jien is-siġillat bl-Ispiritu Santu. Akbaru dak li hemm jgħix ġo fija minn dak li hemm fid-dinja. Mulej nirreġetta, nirrinunċja u niċħat kull gidba, kull teddida, kull forma ta' intimidazzjoni ta' demonju fi Ġesu Kristu. Mulej nitlob għal dawk li jipprovaw weġġawni, ikunu inġusti miegħi, unfair miegħi, kattivi miegħi, mulej dawn ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Żgur ma jafux x'inhu ma jagħmlu. F'qalbhom mulej jridu l-ħażen għax missierhom id-demonju hekk irid. Imma mulej naħfrilhom u nitolbok minn qalbi, għatihom il-grazzja. ħajaraw il-ħnina tiegħek, it-tubija tiegħek u kemm inti sabiħ u kemm inti glorjuż u kemm inti tal-ġenn mulej. Għalhekk qabba missier. Grazzi, l-lum jiena id-ġustifikat maħfur minn dnubiti kollha permess għaddem qaddis tiegħek mulej. L-lum jiena mimli bil-Ispiritu Santu. Dar mhux blopri imma bil-fidi li jiena poġġejt fik u bil-grazzja li inti urejt fija. L-lum jien nirrenja fuq din l-art, fuq id-demonju, fuq il-mar, fuq kull pjanu, skema tad-demonju permezz tad-dem ta' Ġesu, permezz tas-salib ta' Ġesu, permezz tal-grazzja ta' Ġesu, permezz tal-isem ta' Ġesu. Dan huwa l-wir tiegħi, għalhekk jien teddida l-għadu, ixi dan huwa taħt saqajja, huwa tellif fi Ġesu Kristu. Illum jiena nimxi f'qawwa, awtorità u dominju fuq il-skemi kollha tad-demonju għal glorja tiegħek missier. F'isem Ġesu Kristu. Halleluja! Amen! Shout hallelujah! God bless you YouTube, God bless you televizjoni, narawkom il-programm il-miss. God bless you, ciao ciao. Ejja nfaħru l-mulej fuq xi ħaġa, halleluja.